Programm ġdid ta' Aftercare se joffri appoġġ lil priġunieri fl-aħħar ġimgħat ta' sentenza tagħhom u fl-ewwel xhur wara li joħorġu mill-ħabs biex ikunu jistgħu jibnu ħajja ġdida fil-komunità. Il-programm ORS tnieda wara li l-Gvern firma ftehim soċjali ma' żewġ NGOs, SOS Malta u l-Fondazzjoni Midla mad-Dawl. Is-servizz jibda fil-ġimgħat ta' qabel joħorġu, ikompli waqt ir-rilaxx u jkompli fil-ġimgħat u xhur ta' wara. Il-programm se jibda mill-ħabs wara li jiġu identifikati priġunieri li jkunu qed jiskuntaw l-aħħar 6 ġimgħat tas-sentenza. Għal kull persuna se jitħejja pjan ta' reintegrazzjoni skont il-ħtiġijiet tagħha u jibqa' dej għal madwar 6 xhur wara li toħroġ mill-ħabs. Lan huwa li jitnaqqas ir-riskju li jirrokkaw u jingħataw aktar stabilità. Biex nagħti eżempju, jekk inti għandek xi ħadd ħiereġ u m'għandux akkomodazzjoni, ovvjament l-ewwel għajnuna ħatkun illi flimkien anke ma' dak li jkun diġà sar mill-professjonisti tal-ħabs, aħna nkunu nistgħu ngħinuhom isibu akkomodazzjoni. Jekk għandek min pereżempju jixtieq isib impjieg, nifhmu il-ħiliet tagħhom varji u bekk nistgħu naraw anke x'opportunitajiet hemm barra biex bekk dawn ikunu jistgħu jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-programm se joffri appoġġ psikosoċjali u jgħin li l-partiċipanti jiġu riferuti għal opportunitajiet ta' xogħol, akkomodazzjoni stabbli u servizzi oħrajn li jkollhom bżonn. Il-Ministru għall Politika Soċjali u l-Familja Michael Falzon qal li l-ftehim iwettaq proposta fil-manifest elettorali tal-Gvern biex tinħoloq struttura b'saħħitha ta' appoġġ għal persuni li jkunu xelfu difrihom mal-ġustizzja. Żied li l-Ministeru se jiffinanzja 14,500 siegħa ta' terapija kull sena biex minnhom jibbenefikaw kemm il-priġunieri kif ukoll rabathom. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield qal li dan huwa investiment fin-nies u fis-sigurtà tal-komunitajiet. Sostna li s-sigurtà pubblika ma tispiċċax ma' sentenza tal-ħabs imma titkompla billi jitnaqqas ir-riskju li persuna terġa' twettaq reat. Il-programm se jitmexxa minn tim ta' 5 professjonisti tas-saħħa mentali, 2 terapisti tal-familja u 2 ħaddiema soċjali. Il-programm se jkun iffinanzjat mill-Gvern b'investiment li jilħaq 1.2 miljun euro fuq 3 snin.